Il-Ministru Chris Cardona ġielet bħala deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista huwa kiseb 389 tal-voti mitfuha mid-delegati tal-Partit Laburista f'elezzjoni li saret matul il-jum tas-Sibt bejn il-Ministri Chris Cardona u Owen Bonnici kif ħadd minnhom ma ġab il-51% tal-voti fil-jum tal-ġimgħa. Il-Ministru Owen Bonnici ġab 339 tal-voti. Kollox kien hemm 763 delegati eliġibbli li votaw għal deputat mexxej. U qal li jaf li se jsibhom ta' spalla għalih. Din l-elezzjoni turi li l-Partit Laburista huwa wieħed b'saħħtu l-messaġġ tiegħu idur fuq id-delegati. Huwa qal li l-Partit Laburista irid jibni l-pontijiet mas-soċjetà u anke man-nies tal-Partit Laburista. Huwa rringrazzja lid-delegati tal-partiċipazzjoni tagħhom f'din l-elezzjoni. Cardona qal li jeżisti ottimiżmu mid-delegati biex iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista isir fabrika tal-idejat sabiex il-Partit Laburista jerġa' jissaħħaħ. Il-Ministru Chris Cardona ringrazzja lil Tony Abela tas-sem tiegħu fil-Partit Laburista. Min-naħa tiegħu il-Ministru Owen Bonnici qal li l-kampanja l-elezzjoni kienet esperjenza għalih u għall-Partit Laburista sabiex jisimgħu u jitkellmu mad-delegati. Qal li se jkompli b'enerġija jaqdi d-doveri tiegħu bħala Ministru u deputat tal-Partit Laburista b'appoġġ sħiħ lejn il-Prim Ministru Joseph Muscat.